Matul il-ġimgħat li ġejjin, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun qiegħda twettaq xogħol ta' rikostruzzjoni fuq il-ġibjun tan-Naxxar illi jaqdi l-provvista tal-ilma l-parti ċentrali ta' Malta bħal San Pawl il-Baħar, in-Naxxar, il-Madlina, l-Ibraċċ, il-Mosta u partijiet minn Birkirkara. Ix-xogħol jinkludi t-tibdil tal-istruttura eżistenti fejn ħadd irġa' tinbena l-art, il-kolonni li qed iżommu travi u s-soqfa ta' dan il-ġibjun. Ħajinbena ħajt strutturali fej ħajiddividi l-ġibjun b'żewġ ġibjuni separati sabiex ikun jistgħu jsiru manutenzjoni f'wieħed fil-waqt li n-naħa l-oħra tal-ġibjun ikun jista' jibqa' jopera. Finalment il-ġibjun ukoll ħajkun qed jiġi illinjat materjal apposta liner sabiex inkunu nistgħu nevitaw kemm jista' jkun telf ta' ilma potabbli fliks, kif ukoll is-saqaf ħajkun ddiżinjat apposta biex ikun jiflaħ sistema ta' pannelli solari li jirħu mal-600 kilowatt peak. Il-ħaddiema ilhom xhur sħaħ jaħdmu fuq pjan ta' kontinġenza sabiex jiġi żgurati li x-xogħlijiet stmati madwar 3 miljun euro ma jitilfux lin-nies milli jibqgħu jinqdew bl-aħjar servizz tal-ilma possibbli. Il-water services ġibjuni hija l-kumdità illi jekk ikonna problema jew għandna bżonn nagħmlu xi manutenzjoni fuq il-productions tagħna, ikonna buffer ta' supply għall-klijenti tagħna. Ovvjament għamilna l-almu tagħna kollu biex nagħmlu ċert illi daw in-nies jibqgħu kollhom is-supply, imma ovvjament jekk ikun hemm ħinijiet qosra fej il-klijenti esperjenzaw nuqqas ta' pressa jew nuqqas ta' supply. Ix-xogħol fuq il-ġibjun tan-Naxxar għandu jitlista din is-sena wara li għadu kif tlista l-ġibjun ta' Ħalluqa. Fis-snin li ġejjin, il-ħidma għandha ddur lejn it-tliet ġibjuni f'Taqali kif ukoll il-ġibjun tal-Fiddien. Dan il-proġett huwa proġett wieħed minn sensiela ta' proġetti. Sensiela ta' proġetti li jagħmlu parti minn National Investment Plan tal-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma, pjan li jiswa 310 miljun euro fuq 10 snin li ġejjin, fejn qed naraw illi jsiru proġetti kemm minn tal-ilma kif ukoll minn dranaġġ biex intejbu u nsaħħu l-kwalità u l-kapaċità tal-ilma tagħna biex fl-istess ħin ukoll niżguraw illi nirrinnovaw l-assi tagħna. Il-ġibjun tan-Naxxar ilu mibni mill-1938